Il-Kunsill Lokali ta' Ħalqormi ser jibda proġett għal dawk li jinqabdu fit-traffiku ta' filgħodu. Dan billi fil-Park and Ride tal-lokal ser ikun hemm 3 roti tal-elettriku. Wieħed jista' jħalli l-karozza privata tiegħu u jieħu rota biex jivvjaġġa biha fil-lokalità. Dan huwa possibbli grazzi għal fondi mill-Fond Kapitali li waqqaf il-Gvern li minnu l-Kunsill Lokali ta' Ħalqormi ibbenefika minn 52,000 euro. Ir-roti illi ser ikunu provduti mill-privat ser ikunu magħmra b'sistema ta' GPS sabiex tonqos il-probabbiltà li dawn jinsterqu. Iċ-charging point ser ikunu installati fil-Park and Ride, iżda jekk il-proġett jirnexxi hemm il-ħsieb li jkun hemm aktar minnhom madwar il-lokalità. Fil-jiem li ġejjin għandha tinħareġ espressjoni ta' interess għal dawk il-kumpaniji interessati li jħadmu dan il-proġett. Proġett ieħor ser ikun qed isir quddiem il-Knisja Parrokjali ta' San Bastjan, inħawi li huma fost l-aktar beżlin minħabba l-ħwienet f'din iż-żona. Hawnhekk ser ikunu installati set ta' Belisha beacons fl-aktar zebra crossings prominenti tal-lokal. F'Ħolqormi il-Ministru għall-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li l-proġetti li sottometta l-Kunsill Lokali intażlu minħabba li kienu sostenibbli u anke jieħdu ħsieb l-ambjent. Is-Sindku ta' Ħalqormi Rozjen Kutajjar spjegat kif dawn il-proġetti ser ikunu ta' benefiċċju mhux biss għall-qriema iżda anke għar-residenti li joqogħdu viċin il-lokal.